L-uniku sptar pubbliku tal-annimali f'Taqali jinsab magħluq kompletament u s'issa jidher li m'hemmx dwar meta ser jerġa' jiftaħ il-bibien tiegħu. Dan ikkonfermatu s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Said f'konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn filgħodu. Ironikament waqt it-tnedija tal-White Paper dwar il-liġi tal-pet sitters u dog breeding. Alicia Buġeja Said stqarret li minħabba li fis-sajf li għadda pajjiżna bata minn numru ta' blackouts u tuħ ta' dawl, dan ikkawża ħsarat estensivi f'dan l-isptar u sa issa dan l-isptar għadu magħluq. Sinsa mhux ċar xi problemi ġew ikkawżati f'dan l-uniku sptar tal-annimali u lanqas hemm idea dwar meta ser jerġa' jibda jopera. Nafu kemm għandu magħluq l-isptar ta' Taqali? Għaddejjin saru xi checks minn naħa tagħhom, però qatt m'għandniex ġurnata definittiva. Sorsi li tkellmu ma' Net News għalunna li l-Gvern minflok qed jimmira li jtejjeb id-drittijiet u l-ħarsien tal-annimali f'Malta, qiegħed jonqos milli joffri s-servizz veterinarju ta' emerġenza li suppost huwa aċċessibbli 24 siegħa kuljum. Servizz li kien offrut mill-uniku sptar pubbliku tal-annimali li jinsab f'Taqali. Intant waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet ġimniedi dokument ta' konsultazzjoni dwar il-White Paper li titratta leġiżlazzjoni tal-pet sitters, pet grooming, pet boarding u dog breeding. Snin wara li d-Dipartiment tal-Animal Welfare ċanfar l-Gvern għaliex baqa' dipartiment nieqes mir-riżorsi umani mingħajr struttura u aktar minn hekk m'hemmx il-leġiżlazzjoni xierqa biex jissalvagwardjaw anke l-istandards bażiċi Ewropej għall benesseri tal-annimali.